Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ttardja d-diskors tiegħu sakemm laħaq tkellem il-Prim Ministru Robert Abela. Fil-fatt l-attività nazzjonalista bdiet fl-istess ħin ta' dik tal-Partit Laburista, iżda l-sija twal ma kien hemm l-ebda interventi u l-Istazzjon Nazzjonalista biex jimla l-ħin spiċċa stieden numru ta' kelliema fl-istudju ta' Media Link. Id-diskors tal-Kap Nazzjonalista kixef ir-raġuni wara dan kif biex jirribatti l-proposti ġodda tal-Partit Laburista imħabbra mill-Prim Ministru Robert Abela Borġ kellu jirrikorri għal politika tal-irkant. Dan terġar fil-kuntest tal-attentat ta' Alex Borġ biex pereżempju joffri rata ta' taxxa differenti fuq il-part-time bħala reazzjoni għat tħabbira ta' proposta tal-Prim Ministru. ħalli minnu biżel u jrid jaħdem iktar, aħna ngħinu, aħna nimbuttaw. Fil-fatt ftit minuti biss qabel il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar kif persuni li jaħdmu part-time u jħallsu taxxa bl-10% se jkollhom dik ir-rata tapplika mhux aktar fuq l-ewwel 10,000 euro sal-ewwel 15,000 fis-sena. U għal minu part-time self-employed ser jitla minn 12,000 euro għal 20,000 euro fis-sena. Iżda din ma kienx l-unika stanza fejn Borġ prova jimbotta l-politika tal-irkant, dan b'reazzjoni għat ħabbira tal-Prim Ministru ftit qabel ukoll tal-introduzzjoni tal-Individual Learning Accounts fejn il-Gvern jiftaħ fond għal kull tifel u tifla f'pajjiżna u jikkontribwixxi 500 euro fis-sena l 10 snin, dan biex ikopru sa massimu ta' 5,000 euro tal-ispiża relatata ma' korsijiet edukattivi u taħriġ. Borġ sostna li din hija kopja tal-famuża Child Trust Fund tal-Partit Nazzjonalista. Però nixtieq nerġa' nispjegaħħa għaliex Robert Abela sal-lum stess prova jikkupjana u qed jużaħħa favorih. Biss id-diskors tal-Kap Nazzjonalista juri kemm ma femx il-proposta tal-Partit Laburista kif din il-proposta hija ispirata mill-politika ta' taħriġ rakkomandata mill-Kummissjoni Ewropea fl-2021. Analiżi ta' din il-Kamra tal-Aħbarijiet kienet uriet li l-proposta ta' Child Trust Fund kienet iġġenerata bl-AI bħala kopja ta' miżura introdotta minn Donald J. Trump. Intant Borġ fħallija ftit jiem wara li ta' permess li l-Prim Ministru Robert Abela jmur għawdex issa attakka l-fatt li Dr. Abela ħareġ minn Kastilja biex jindirizza il-folla fjum il-ħaddiem. Partit Laburista m'għandux distinzjoni bejn Kastilja u Myland.